Ninsabu fuq l-irdumijiet sbieħ ta' Ħad-Dingli fejn fuq dawn l-irdumijiet jinsab jiddomina ir-radar tal-Malta Air Traffic Services, magħruf izjed bħala l-ballun ta' Ħad-Dingli. Illum aħna ġejna hawnhekk sabiex nidħlu f'din il-binja li tinsab warajna sabiex naraw x'hemm ġew, x'funzjoni għandu dan ir-radar, x'jagħmel. Ir-radar ta' Ħad-Dingli, proprjetà tal-Malta Air Traffic Services, għandu l-irwol li jissorvelja l-ajruplani u l-helikopters kollha li għaddu mit-territorju nazzjonali ta' pajjiżna. Dan it-territorju ikopri tul ta' madwar 1000 km li jibda min-naħa tat-Tunezija u jibqa' sejjer san-naħa ta' Greċja. Outstation tal-Malta Air Traffic Services fejn fih inżommu diversi apparat li jintuża l-kontroll tal-ispazju nazzjonali ta' Malta, dak li ngħidulu l-Flight Information Region. Għandna apparat li għandu x'jaqsam ma' sorveljanza, jiġifieri radars, u għandna apparat li għandu x'jaqsam ma' komunikazzjoni tal-vuċi, radios, biex inkunu nistgħu nitħattu u nisimgħu mal-ajruplani. Fil-ballun insibu żewġ radars, dak primarju u l-ieħor sekondarju. Wieħed jissorvelja l-ajruplani kollha għaddejjin mit-territorju Malti. Fejn tidħol sorveljanza għandna radar li huma primarju u anki sekondarju. Id-differenza bejniethom hija li l-primarju jibbaża fuq l-echo minn pals li jkun iġġenera r-radar u dana jirċivih lura u jrid jiddistingwih minn sħab, minn safar u minn anomaliji oħra li jkun jeżisti fl-atmosfera. L-ieħor jaqbad ajruplani speċifiki li jkollhom bżonn kuntatt mal-kamra tal-kontroll fl-ajruport tal-Gudja. Is-sekondarju min-naħa l-oħra huwa ftit iktar intelligenti minn hekk u jikkomunika mal-ajruplan permezz li jibgħat interrogazzjoni u jirċievi r-risposta lura. Ir-risposta lura jkun fiha il-kod tal-ajruplan biex inkunu nistgħu niddistingwu bejn ajruplan u ieħor u anki il-kwota, ġifieri kemm l-ajruplan qiegħed fil-għoli. Naturalment il-kontrollur għalih dawn huma informazzjoni li huma essenzjali. Kull apparat f'din il-binja huwa kollu doppju u dan biex f'eventwalità ta' ħsarat jeqleb mill-ewwel fuq is-sistema sekondarja. Kull apparat bħalma tista' tara huwa doppju. Wieħed qiegħed main, l-ieħor qiegħed standby. F'każ li għal xi raġuni jfalli wieħed, awtomatik il-kompjuter idaħħal il-ieħor biex jiggarantixxi li ma jkun hemm l-ebda interruption tas-servizz. Barra minn hekk kull apparat għandu id-dawl tal-gvern li jeħelġu fih u wkoll id-dawl tal-batteries. Jiġifieri f'każ li jaqaf id-dawl, awtomatik jieħu over il-batteries. Sa dan it-tant waqt li jmur id-dawl jistart il-generator u wara minuta jkollu jerġa' id-dawl tal-gvern. Jiġifieri wara 1 minute, minuta u nofs, jerġa' jkollu id-dawl tal-gvern u jerġa' awtomatik jaqleb minn fuq il-batteries għal fuq il-mains. Iċ-changeovers huma trasparenti. Kull informazzjoni miġbura minn dan il-post tintbagħat kollha fil-kamra tal-kontroll fl-ajruport fejn minn hemmhekk jingħataw istruzzjonijiet lill-ajruplani. Ir-radar ta' Ħad-Dingli huwa l-ikbar fost il-5 li għandna f'pajjiżna. Qabel l-istruttura li naraw illum li mbniet fis-sena 1985 kien hemm struttura oħra tal-Armata Ingliża.